Fisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Edin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għar-Ruħ kelinu żammit. Illum eżies festa ta' San Piju 10 għad-Djoċesi tagħna huwa jum importanti u għażiż. Huwa l-jum tal-konsagrazzjoni tal-Isqof Don Anton Tewma bħala raj ta' din id-Djoċesi. Fil-waqt inħeġġiġkom biex inkomplu nitolbu għalih f'dawn l-aħħar ftit sigħat qabel l-ordinazzjoni tiegħu, sejrin nagħmlu propju il-Quddisa għal bżonnijiet tal-Isqof. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, raj u mexxej tal-fidili kollha. Int qiegħed lil qaddej tiegħek Don Anton fuq il-Knisja ta' Għawdex u ridtu jkun ir-raj tagħha. Ixħed fuqu ħarsa ta' tieba, għejnu, ħalli bil-kelma u bl-eżempju tiegħu ifittex il-ġid ta' dawk li inti għedtu fuqhom u hekk jasal għal ħajja ta' dejjem flimkien mal-merħla li fdajtlu fidejh. Bibnejk Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Arim il-ktieb tal-profeta Eżakiel. F'dak iż-żmien ġiet fuqi id il-mulej u ħaditni fis-spirtu tal-mulej u qeditni f'nofs il-wied. Dan kien miżgħud bl-Adam u għaddini dawra mejt madwarhom u kien hemm kottra kbira mxerda mal-wied u kienu kollha nixfa qoxqox. U l-mulej qalli: "O bniedem, jista' dan l-Adam jerġa' jieħu l-ħajja?" Jiena weġibt: "Sidi mulej, dan inti tafu." U qalli: "Ħabbar lil dan il-Adam u għejdlu." U Adam nixef: "Isma' il-kelma tal-mulej." Hekk qal Sidi l-mulej: "Ara, jiena se nġib fik ir-ruħ, inti terġa' tgħix u nqiegħed fik in-nervi u ntellalek il-laħam u niksik bil-ġilda u nqiegħed fik ir-ruħ u inti terġa' tgħix u tkun taf li jiena l-mulej." Imbagħad ħabbart kif ordnali u jiena u nħabbar nstema' ħoss u wara l-Adam tqanqal u kollha bdew rasqin lejn xulxin, għadma lejn għadma. Jien ħarist u wara ġew fihom in-nervi, telalhom il-laħam, fuqhom infirxet il-ġilda, imma nifs ma kienx hemm fihom. U qalli: "Ħabbar lir-ruħ, ħabbar o bniedem u għejt lir-ruħ." Hekk qal Sidi l-mulej: "Ejja ruħ mill-erba' tirjieħ tad-dinja, onfoħ fuq dawn il-mejtin ħajerġgħu jieħdu l-ħajja." Jien ħabbart kif ordnali u r-ruħ daħlet fihom u reġgħu ħadu l-ħajja u waqfu fuq riġlejhom, eżerċtu kbir fuq l-kbir. U qalli: "O bniedem, dan l-Adam u għad-dar kollha ta' Iżrael. Ara, huma jgħidu: nixef Adamna, it-tama tagħna qebet, inqridna l-kollox." Għalhekk ħabbrilhom u għejdilhom: "Hekk qal Sidi l-mulej: Ara, jiena niftaħ l-oqbra tagħkom u ntellakom mill-oqbra tagħkom ja poplu tiegħi u nġibkom lura f'art Iżrael. Imbagħad tkunu tafu li jiena l-mulej meta niftaħ l-oqbra tagħkom u ntellakom mill-oqbra tagħkom u poplu tiegħi u jiena nqiegħed ruħi fikom u terġgħu tieħdu l-ħajja.
inqedkom fartkom u tkunu tafu li jiena il-mulej. Ekket u hekk għamilt. Oraklu tal-mulej, il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lil-mulej għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Roddu ħajr lil-mulej għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Ħajjgħidu hekk il-mifdijin tal-mulej, dawk li ju fdihom mill-ħakma tal-għadu, ġabarhom minn ħafna artijiet, mill-vant u l-punent, mit-tramuntana u min-nofsinhar. Roddu ħajr lil-mulej għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Kienu jiġġerrew fid-deżert u jterqu fix-xari, belt fejn jamru ma sabux, bil-għatx u bil-ġuħ saħħithom bdiet tħallihom. Roddu ħajr lil-mulej għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Għajtu lil-mulej flem tagħkom u midwejja tagħhom ħelishom u qabbadhom it-triq it-tajba biex imorru f'belt fejn jamru. Roddu ħajr lil-mulej għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Ħajroddu ħajr lil-mulej għal tjubitu għal ġubijiet tiegħu mal-bnedmin għaliex hu ixebba lil-minu bil-għaċċ u jimla bil-ġid lil-minu bil-ġuħ. Roddu ħajr lil-mulej għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Alleluja, alleluja. Mulej, għallimni l-modijiet tiegħek, mexxini fis-sewwa tiegħek u għallimni. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien il-Fariżej meta semgħu kif Ġesu lis-Saċodej kien isaddilhom ħalqhom, inġabru madwaru u wieħed minnhom għaref fil-liġi għamillu din il-mistoqsija biex iġarbu. Mallem, li ma hu il-kmandament il-kbir fil-liġi? Għallu Ġesu, ħobb lil-mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha u b'moħħok kollu. Dan hu il-kmandament il-kbir u l-ewwel wieħed, u t-tieni jixbħu, ħobb lil għajrek bħalek innifsek. Dawn iż-żewġ kmandamenti huma l-qofol tal-liġi kollha u tal-profeti. Il-kelma tal-mulej. Dan il-Fariżew li kien għaref jagħmel mistoqsija mhux tant biex ikun jaf, għax huwa għaref m'għandux bżonn ikun jaf, bniedem imkabbar mimli bih innifsu. Imma jagħmel din il-mistoqsija biex iġarrab lil Ġesu. Biex iġarrab lil Ġesu. Imma Ġesu minn dik il-mistoqsija li bija rridu jfixkluh jiġbor f'żewġ sentenzi dak kollu li hemm fil-Bibja u fil-kelma ta' Alla u l-profeti. Ħobb lil Alla qalbek kollha, bruħek kollha, b'ġismek kollu. U t-tieni u lil għajrek bħalek innifsek. Il-mistoqsija li qed jgħajjem lilna l-mulej Ġesu llum hija proprju din. Jien kif inhu ir-rapport tiegħi ma' Alla. Huwa rapport li ħireġ mill-qalb, huwa rapport sinċier, jew rapport bħal ta' dan il-Fariżej biex ninqeda bih. Jew nitolbu l-mulej hekk jagħtina dawn is-sentimenti ta' sinċerità qudiemu. Il-mulej li jaf jara u jaqra il-fond ta' qalbna. Jew nitolbuh biex l-imħabba tagħna lejh tintwera wkoll fil-prattika bl-imħabba tagħna lejn xulxin.
dawn il-ħsibijiet f'moħħna jew inqumu bil-wifqa u issa l-mulej Alla inresqulu il-ħtiġijiet tagħna. Nitolbuk mulej għall-isqof Don Anton. Għatieħ id-den, il-erf, il-qawwa u l-imħabba kollha tiegħek. Imlieħ bl-ispirtu ta' qadi ħalli jaraf imexxi id-djoċesi ta' Għawdex skont il-qalb tiegħek. Nitolbuk mulej għall-Knisja kollha, għall-isfijiet, saċerdoti, katekisti, għal kull wieħed u waħda minna biex aħna inkunu nies li ngħinu lil xulxin fil-mixja tagħna warajk u mhux inġarbu jew infixklu lil xulxin. Nitolbuk mulej għal morda tagħna, għal dawk kollha li qegħdin iduru bihom, għat-tobba u n-nurses f'dan iż-żmien ta' din il-pandemija. Għatihom int il-qawwa u l-għajnuna meħtieġa. Nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija, kompli mulej ixħed il-barka ta' ħniena u imħabba fuq il-familji kollha tagħna. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Il-qamissier għaddejs dawn it-talbiet li din il-familja li nġabret madwarek qiegħda tpoġġi f'riġlejk permezz ta' Omna Marija. Kun int il-paċi tal-qalb tagħna, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Jitolbu ħudi biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamulej din l-offerta li qegħdin nagħmlulek għal qaddej tiegħek l-isqof Anton Tewma. Bħalma għamiltu l-qassis il-kbir fil-poplu tiegħek, hekk ukoll żejnu bid-doni u l-qawwa tal-Apostli biex ikun taġid għal merħla tiegħek bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom, nerfgħu lubna il fuq, niżżuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew missier qaddis, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bibnek il-għażiż Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih għamilt kollox, li jintbattulna bħala Salvaturu feddej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u imwieled minn Marija Verġni. U għatemm ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġel qaddisin kollha inxandru il-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwietu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fl-ogħla tas-smewijiet.
imbierek min ġej fisem il-mulej Osanna fil-oli tas-smewiet. Nitlobkom li min se jinżel arkub tejħ ma jersaqx fuq il-bank ta' qoddiemu, imma tinżlu arkub tejkom fil-bank fejn qegħdin bil-qiegħda intom stess. Għax meta intom tersqu l-qudiem qegħdin tkissru id-distanza ta' bejn wieħed u ieħor. Jew tinżlu arkub tejkom jew tibqgħu bil-wieqfa kif qegħdin. Għaddis tas-sew int mulej, int il-għajn ta' kull qdusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedina Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħa il-ħobs, radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan f'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u inroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Mitċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof Mario, l-Isqof Maħtur Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun tritjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna u nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jett l-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna,
iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu. Amen.
nitolbu. Mulej, bil-qawwa ta' dan is-sagrament, kattar id-doni tal-grazzja tiegħek fuq l-isqof tagħna biex jaqdik kif jixraq bħala r-raj tagħna u fil-ħajja ta' dejjem jikseb il-ħlas imwiet lill-amministraturi fidili bi Kristu Siedna. Nfakkarkom li propju l-ordinazzjoni tal-isqof sejra ssir illum fil-rotunda, il-Knisja tax-Xewkija, sintendi avolja knisja kbira l-postijiet huma limitati, u għalhekk qegħdin inħeġġukom biex issegwuna u tingħaqdu magħna fil-5:30 fuq TVM2. Se jkun imxandar fuq TVM2 kif ukoll anke il-mezzi soċjali kollha tad-djoċesi. Jew għalhekk inkomplu dawn il-fizzijat billi nitolbu għalih, anke jekk tistgħu tagħmlu xi sagrifiċċju ċkejk. L-ewwel insara lejliet ordinazzjoni ta' isqof jew ta' xi saċerdot kienu jgħaddu ġurnata sħiħa ta' sawm u talb. Ejjew aħna wkoll nitolbu għall-isqof tagħna f'dawn l-aħħar ftit sigħat li baqa' qabel il-konsagrazzjoni tiegħu. U nibdewh billi dalgħodu stess flimkien impoġġuh taħt il-mant tal-Madonna ta' Pinu kif talab huwa stess hawnhekk lejliet Santa Marija. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.